Inselmilkom u nistedinkom għat-tielet riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Fit-tielet ħadd tal-Avvent għandna personaġġi bibliċi illi ma kinux ibatu b'dik li l-psikoloġi jsejħula kriżi ta' identità. Kriżi ta' identità, ma tafx minn ġej, ma tafx għandek tagħmel, ma tafx minn int, ma tafx minn inti sejjer. Xejn minn dan l-iskritturi tal-lum. Iżajija l-profeta konxju illi ġie mibgħut biex iwassal il-ħelsien mill-eżilju, tant li jistqar l-ispirtu tal-mulej fuqi, għax hu ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Bagħatni nniedi s-sena tal-grazzja tal-mulej. Tantu hekk illi fisem il-poplu jimtela bil-ferħ. Nifraħ fuq li nifraħ fil-mulej għax hu li bbissni bis-salvazzjoni tiegħu. Ara fil-missjoni tiegħu għamilha imtela bil-ferħ. L-istess Ġwann il-Battista fil-Vanġelu ta' dan it-tielet ħadd tal-Avvent. L-Evanġelista jfakkarna li Ġwann ġie mibgħut bħala xut u għad diversi domandi li jagħmlulu l-lut ta' Ġerusalemm. Imma int min int? Int il-Messija, int Elija, int il-Profeta. Ġwanni li ma kienx ibati minn kriżi ta' identità jgħid dan kollu jien minix. Mela min inti? U Ġwanni jinqeda bil-kelma tal-Profeta Iżajija. Jiena l-leħen ta' wieħed jgħajjed fid-deżert ħejju trieq tal-mulej. Xi ġmiel. Għandna profeta ieħor, l-aħħar profeta tal-Antik Testament, Ġwann il-Battista, li fehem tajjeb il-missjoni tiegħu u bla biża' ta' xejn wettaq bid-dieher u b'mod ċar il-missjoni tiegħu ta' profeta biex iħejji il-qlub għall-mulej. Ma batewx minn kriżi ta' identità. Forsi l-istess ħsieb nistgħu nisiltuh mit-tieni qari. Meta Pawlu jikteb lit-Tessalonkin, ifakkarhom li huma ulied adottivi tal-Alla, ħaġa li kellha timlihom il-ferħ u bi spiritu kbir tarat il-ħajr. Tantu hekk li seta' jikdbilhom ifirħu dejjem fil-mulej. Itolbu dejjem, ixxekklux lill-ispirtu. Alla nnifsu bi Kristu iħejjikom għall-miġja tiegħu. Kemm hu sabiħ meta niftakru li aħna ulied adottivi tal-Missier maħbuba minn Alla bis-saħħa ta' Ġesu illi ġej fostna. Dan għandu jimlina bil-ferħ u ngħixu dan it-tielet ħadd tal-Avvent ħadd il-ferħ b'qalbna kollha. Insellmilkom, il-mulej jagħtikom is-sliem.